Maratona ġbirta fond mill-Partit Laburista fl-okkażjoni tat-tifkira ta' jum il-Helsien. Fiċ-ċentru Nazzjonali Laburista tmexxija tal-partit fl-imkien mad-deputati parlamentari, kandidati u kunsilliera se jiltaqgħu mal-familji kollha li se jmorru personalment biex jagħtu d-donazzjonijiet tagħhom. Mill-10 ta' filgħodu l-quddiem se jittella spettaklu kontinwu fejn l-aqwa talent lokali mix-xena mużikali se jkun qed jallegra lil dawk preżenti u lit-telespettaturi tagħhom li se jsegwu trasmissjoni b'mod dirett fuq ir-radju u t-televiżjoni. Matul il-jum se jieħdu sehem fost l-oħrajn il-Big Band Brothers u Dropout Band kif ukoll il-banda tal-Partit Laburista bi spettaklu minn fuq park armat quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali. Għal din il-maratona se jinfetħu wkoll iċ-ċentri lokali mifruxa madwar pajjiżna biex il-familji ikunu jistgħu jagħmlu lotjiet tagħhom bl-aktar kumdità fil-lokalità tagħhom. Id-donazzjonijiet li se jinġabru se jiġu investiti sabiex tissaħħaħ il-ħidma tal-Partit Laburista fuq bażi nazzjonali fix-xhur li ġejjin. Ana jum il-ħelsien għalina huwa waħda minn dawk il-ġnat fej insejħu il-membri tagħna jagħtu l-kontribuzzjoni żgħira tagħhom. Jien mhux inqod ngħid li ftit mingħand il-ħafna, l-importanti kulħadd jagħti id-donazzjoni tiegħu. Jistgħu jagħtu anke min jiflaħ ħafna aktar. Basta tkun donazzjoni onesta. Il-flus għandna bżonnhom mhux għalina nfusna, imma biex insaħħu dal-partit li għandu spejjeż kbar. U l-elezzjoni issa qiegħda wara l-bieb jekk mhux din is-sena sena dieħla li ħad tkun kampanja qalila u li ovvjament ħad tkun timporta ħafna spejjeż. Sabiex wieħed jagħmel id-donazzjonijiet tiegħu jista' wkoll iċempel fuq in-numri 5160401 għal donazzjoni ta' 10 euro jew fuq 5180402 għal donazzjoni ta' 25 euro. Fil-waqt li dawk li jixtiequ jagħtu donazzjoni ta' 6 euro jistgħu jagħmlu dan billi jibgħatu SMS fuq 5061890. Dawk kollha li se jagħtu donazzjoni ta' 25 euro ser ikunu qegħdin jingħataw maqtur bl-emblema l-ġdida tal-Partit Laburista.